Kumpanija Maltija u Kanadiża qed jaħdmu fuq produzzjoni ta' film flimkien u l-ħsibu li l-ġbit tal-film jibda fix-xhur li ġejjin biex imbagħad is-sena d-dieħla jsiru 4 produzzjonijiet oħra b'kollaborazzjoni bejn produtturi miż-żewġ pajjiżi. Dan huwa żvilupp ieħor f'industrija li f'pajjiżna tiżviluppa brata maġla u li qed tgawdi minn kollaborazzjoni mal-Kanada. Fi kliem il-Kummissarju tal-Films Engelbert Grech, din il-kollaborazzjoni se tgħin fl-iżvilupp tal-industrija indiġena Maltija. Il-kollaborazzjoni mal-Kanada se tagħti dimensjoni ġdida lill-industrija tal-films f'Malta. Produtturi u kumpaniji Maltin issa għandhom l-opportunità li jingħaqdu ma' kumpaniji Kanadiżi jipproduċu films u programmi flimkien u mbagħad ibijawhom fis-suq internazzjonali. Dan huwa suq kbir ħafna ikbar minn dak li mdorrina lih Malta u Għawdex u għaldaqstant hemm ħafna aktar opportunitajiet. Dan ifisser ukoll li se jiżdiedu n-numru ta' films li se jsiru hawnhekk f'pajjiżna u mbagħad ikun hemm aktar Maltin li jagħtu kontribut fil-produzzjoni b'mod artistiku u anke jkun ġenerat xogħol u impjiegi ġodda f'pajjiżna. Għal dan il-għan kien iffirmat ftehim bejn il-Gvern Malti u dak Kanadiż u l-Kummissjoni tal-Films qed taħdem id fit ma' Telefilm Kanada, l-entità tal-Gvern Kanadiż. Iżda għaliex il-Kanada? Is-suq Kanadiż huwa ideali għal pajjiż bħal Malta. Huwa suq kbir u professjonali ħafna ma fl-istess ħin mhux ikkomplikat bħal swieq oħrajn u għaldaqstant il-Maltin mhux se jkollhom problema sabiex jaddottaw għas-sistema tagħhom. Jgħin f'dan kollu hemm ukoll il-fond għal koproduzzjonijiet li nida l-Gvern Malti ftit ilu. Permezz ta' proġetti bħal dawn il-kumpaniji jistgħu jibbenefikaw minn għajnuna u fondi speċjali.